Jemmen illi qed jagħmel biċċa xogħol tajba, jemmen illi taħtu qed jinkisbu r-riżultati iżda wara aktar minn nofsi intervista mat Times of Malta l-Ministru tat-Trasport u Traffiku Aron Farrugia ħalla lil kull min segwa l-intervista b'aktar domandi milli tweġibiet. Filwaqt li matul l-intervista sqar li s-soluzzjoni għat-traffiku mal-bus lanes u lis-servizz ta' trasport pubbliku preżentament mhux ta' min wieħed joqgħod fuqu kif ukoll illi l-familji Maltin u Awċin m'għandhomx mezz alternattiv biex jivvjaġġaw mill-lokalità l-oħra għajra l-vetturi privati, mistoqsim il-ġurnalist Mark Lawrence Zammit jekk jaħsibx illi il-Ministru Ian Borg kiseb aktar riżultati minnu fl-istess Ministeru u qal li Borg kellu sfidi differenti. Kellu l-Covid jikkumbatti. Jien illum m'għandix il-Covid, imma n-numri li għandi llum fit-toroq huma differenti minn ta' Ian Borg. Qed tifhem? Ġifieri le, jiena personalment inħoss illi I always delivered kif dejjem għamilt. Mistoqsi dwar it-traffiku l-istqarrija li għamel fis-sajf ma' Net News li traffiku jinġema minħabba l-festi, il-Ministru insista li huwa minnu li traffiku jinħoloq bil-festi iżda anke bix-xogħlijiet fit-toroq tort skontu tal-Ministri stess. Jien semmejt elenku ta' fatturi illi waslu għat-traffiku, inkluż ix-xogħlijiet li jiena u sħabi qed nagħmlu fit-toroq. Mela aħna wkoll parti mill-problema, imma waħda mill-elenku sħiħ li semmejt kienet fis-sajf iva jkollna nagħlqu diversi toroq, inkluż toroq maġġuri biex ikun hemm il-festa. Fatara kollu huwa saħaq illi kien ikun aktar li ma jsemmix il-festi. Nevitom kont żgur. Nevitom. 100% hawnx. With hindsight imma da, ġifieri ngħidu issa li hemm mhux veru. Mistoqsi dwar il-proġett tal-metro li ftit qabel l-elezzjoni ġenerali swit li t-taxxi tal-poplu aktar minn 400,000 euro biex tellew tinda l-proġett deskritt bħala wieħed fl-arja, Aron Farrugia saħaq illi għalissa l-proġett mhux jogħġbu. Inti taf li l-metro tiswa biljuni ta' euro. Ma mhux flusek u flusi ta'. Ma mhux intom issuġġerejtu Marru ħafru ġifieri. Mistoqsi dwar is-servizz tal-fast ferry bejn Malta u Għawdex, Farrugia stqar li għaddejjin diskussjonijiet sabiex il-Gvern jissussidja s-servizz iżda insista li preżentament l-għażla hija bejn ix-xejn jew servizz mhux sodisfaċenti. Mhux l-aqwa servizz naqbel perfettament. Asuma ma jemnu l-aqwa servizz imma huwa id-differenza bejn jew xejn jew da issa. U brabta mal-weda elettorali ta' Joseph Muscat li l-Labor lesti t-toroq kollha ta' Malta f'7 snin għal 700 miljun euro, Aron Farrugia l-ewwel tax jifhem illi jaf ma jitlestgħux kollha. Jekk hemm bżonn għaliex in-nies ma jixtuqux xaraw il-pajjiż under construction kuljum. Inwessaw ftit, intuhom ftit nifs lin-nies. Ġifieri ndumu aktar minn 7 snin. Ma dejjax. Imbagħad saħaq illi se jitlestgħu biss it-toroq residenzjali minkejja illi l-weda fil-manifest tal-2017 kienet mod ieħor. Intant sakemm il-familji Maltin u Awċin għadhom imwaħħlin fi traffiku l-poplu għadu jistenna azzjoni min naħa ta' Aron Farrugia qabel ikun tard wisq. Għalhekk jagħtaw Mark biex niddeċiedi. Francesco Catania, Net News.